L-istqarrija mill-oppożizzjoni rigward il-proposti tal-Gvern għal tisħiħ fil-qafas leġislattiv dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol hija nieqsa minn suġġerimenti validi u fiha punti li huma wkoll fatwalment skorretti. Minnaħa l-oħra l-Gvern għażel li jagħmel fażi ta' konsultazzjoni pubblika dwar white paper biex it-tibdil li finalment isir ikun wieħed strutturat. Dan intqal fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ippjanar fejn intqal li l-Oppożizzjoni m'għandunatx li l-Ministeru nieda żewġ konsultazzjonijiet, waħda dwar is-saħħa u s-sigurtà f'sejti ta' kostruzzjoni u ieħor dwar is-saħħa u s-sigurtà f'kull post tax-xogħol. F'din l-istqarrija intqal li waħda mis-suġġerimenti prinċipali li saru mill-Oppożizzjoni hemm dak ibbażat fuq mudell li ilu jiġi skartat b'mod partikolari mill-Unjoni Ewropea li jesiġi li kull inizjattiva trid tibda u tispiċċa b'intervent tal-Gvern. Intqal li dan hu mudell skadut minħabba il-mod qawwi kif kibru l-industrija u l-ekonomija tul l-aħħar snin. Il-viżjoni tal-Gvern min-naħa l-oħra hija li kull min għandu xi obbligu legali f'kull post tax-xogħol ikun responsabbli ta' emilu, jiġifieri li kulħadd jaġixxi mal-liġi mingħajr ma joqgħod jistenna xi intervent min-naħa tal-awtoritajiet. F'din l-istqarrija il-Ministeru qal li l-Gvern huwa kommess li jinvolvi ruħu b'mod li jagħmel sens konsultazzjoni mal-partijiet ikkonċernati kollha. Intqal li l-fażi li jmiss issa huwa li l-Gvern flimkien mal-OHSA jevalwaw is-suġġerimenti kollha li ntbagħtu dwar din il-white paper. Meta jitħejja l-abbozz ta' liġi, id-diskussjoni tkompli fil-Parlament bilan li ikun hemm liġi ġdida dwar is-settur, liġi li se twassal għat-tisħiħ tal-ħidma fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà f'pajjiżna.